Il-bandiera tal-Unjoni Ewropea tpoġġiet fil-Parlament Ukren għal piċċabċib tal-membri parlamentari. Dan seħħ il-ġimgħa filgħodu wara l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen indirizzat il-Parlament Ukren b'mod virtwali. Dan id-diskors sar ġimgħa wara li l-mexxejja Ewropej qablu li l-Ukrajna tkun uffiċjalment pajjiż kandidat għal sħubbija fl-Unjoni Ewropea. Fid-diskors tagħha l-President tal-Kummissjoni Ewropea innutat kif sabiex l-Ukrajna tisieħ fl-Unjoni Ewropea, l-awtoritajiet Ukreni jridu iwettqu diversi riformi, fost dawn semmit il-bżonn ta' riforma fil-Qorti Kostituzzjonali. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet li dawn ir-riformi jieħdu żmien biex isiru, iżda rrimarkat li dak li seħħ huwa l-ewwel pass sabiex l-Ukrajna ssir stat membru tal-Unjoni Ewropea.